Inċident f'sit ta' kostruzzjoni ħalla familja ta' 3 tfal bla missier. Lewis Kutajjar ta' 44 sena minn Birżebbuġa tilef ħajtu wara li waqa' għoli ta' 5 solari. Ir-raġel kien qed jaħdem fuq il-bini Sky Parks li qed jittella fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Min tarrifi li kiseb One News jirriżulta li l-inċident seħħ għal ħabta tal-11 ta' filgħodu. Dakin ħin permezz ta' krejn fuq perit kienu għedin jittellaw pjanċi tal-metal u ħġieġ kbir fihom għal ġol gallerija tal-5 solar tal-bini. L-inċident traġiku seħħ quddiem għajnejn ħu l-vittma, Jason Kutajjar, illi kienet jimmanuvra l-krejn biex jitella ħġieġ ħdejn ħuħ Lewis, illi kien jinsab fil-gallerija. B'mod aċċidentali il-ħaddiem intlaqat mill-pellet tilef il-bilanċ u waqa' l-isfel għoli ta' 5 solari. Ftit ħin wara li seħħ l-inċident fuq il-post marru wkoll raba ta' Lewis Kutajjar illi ma setawx jemnu dak illi raw quddiem għajnejhom. Fuq il-post waslet l-ambulanza b'tim mediku mill-Emergency Response Team illi iċċertifikaw lir-raġel mejjed. Fuq il-post marru wkoll uffiċjali għolja tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. L-investigazzjoni tal-Pulizija titmexxa mill-Ispettur Jason Aġus stazzjonat fl-ajruport filwaqt li l-Maġistrat Antonio Mizzi qed imexxi inkjesta. Inkjesta separata qed issir mill-Awtorità għas-Saħħa u Sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Fi stqarrija l-awtorità qalet illi mingħajr ma tidħol fil-mertu tal-inċident kull xogħol ta' dan it-tip għandu jsir biss wara assessjar tar-riski involuti. Qalet ukoll li huwa dmir ta' min iħaddem illi jiżgura illi l-inġenji li jintużaw ikunu adattati għax-xogħol illi jkun qed isir. Dan huwa t-tieni inċident fatali fuq il-land tax-xogħol din is-sena u t-tieni wieħed fl-istess xahar. Fit-2 ta' frar, missier ta' 3 tfal ukoll illi kellu 59 sena miet f'Taslima.